kull nhar ta' ħadd fil-kredu nistqarru li Ġesu tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Ġesu jitla s-sema. Din hija proprja l-festa li sejrin niċċelebraw nhar il-Ħadd, il-festa ta' tluħ il-mulej fis-sema jew kif nafuha bil-Malti il-festa tal-Absi. Insellmilkom u nistedinkom għal 286 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Din is-sena għandna żewġ siltiet tal-Iskrittura li jirrakkontaw tluħ is-sema ta' Ġesu. Bħal kull sena nisimgħu s-silta tal-Atti tal-Apostli fejn Ġesu jitla s-sema wara li għal 40 jum wara l-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet ħejja l-Apostli biex fil-Pentekoste jirċievu id-don tal-Ispiritu Santu. Il-qawwa tal-għaġeb tal-Ispiritu li biha kellhom mhux biss ixandru l-Vanġelu imma jkomplu il-missjoni tiegħu fuq l-art. Mhux ta' bxejn li Ġesu ser nisimgħu jgħid u jinsisti mal-Apostli biex jibqgħu Ġerusalem sakemm jirċievu dik il-qawwa li biha kellhom ixandru il-Vanġelu tiegħu. Din is-sena għandna s-silta wkoll ta' San Mattew illi ma sseħħx fuq l-għolja taż-Żebbuġ. Fil-Vanġelu skont San Mattew tluħ is-sema jsir minn fuq għolja fil-Galilija. Hemm tradizzjoni sabiħa u interessanti li tgħid li Ġesu jala il-ħajja tiegħu u jitla s-sema dejjem skont il-Vanġelu ta' San Mattew fuq l-għolja tat-Tabor. Hija xena kważi kważi drammatika. Ġesu irxoxt jidher lil ħafna mid-dixxipli tiegħu u minkejja d-dera tiegħu uħud jiddubitaw. Ekku nuqqas ta' fidi żommhom lura milli jarfu lil Ġesu ħaj. Solenni għal-kelma ta' Ġesu li ingħatat kull sena, kull seta fis-sema u fl-art. Morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara tajba. U dik il-kelma li tant għamlilna kuraġġ anki llum jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Ġesu jiġi glorifikat, eżaltat minn Alla l-Missier. San Pawl jgħid jiġi mogħti l-isem li hu fuq kull isem. Biex fl-isem ta' Ġesu kulħadd jinżel għall teħ. Lilu ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Imma jwedna li jibqa' magħna dejjem sal-aħħar. Jalla ma naqgħux fit-tiġrib tan-nuqqas ta' fidi. Imma anki fid-dawl ta' tluħ tiegħu fis-sema nibqgħu narfuh preżenti f'nofsna, fil-kelma, fl-Ewkaristija, fl-iżgħar fost ħutna, fil-ġemgħa tal-Knisja. Ħalli verament b'konvinzjoni ngħixu b'fidi kbira li hu dejjem magħna sal-aħħar. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.